Waqt li aħna nkunu qegħdin ingawdu dan iż-żmien tal-miliet mal-familja, chefs, staff tal-kċejjen u bosta ħaddiema fl-industrija tal-catering ikunu impenjati bitħejjija l-ikliet ta' dawn il-jumejn. Net News illum żar kċina tal-Lukanda fejn iltaqa' ma' chefs iffukati u dedikati f'xogħolhom. Meta tkellem ma' Net News ix-xef inkarigat fil-kċina stqar li dan iż-żmien hu wieħed stressanti fejn il-preparamenti jkunu ilhom għaddejjin ftit mhux ħażin għaliex ix-xogħol ikun fuq livell akbar minn dak ta' matul is-sena. Dan iż-żmien ikun żmien diffiċli għalina, stressanti, però wkoll sabiħ. Nippreparaw b'ħafna sigħat ġew kċina għax il-volum ikun ħafna ikbar minn ġranet oħra normali ta' matul is-sena. U ovvjament issa wasalna fl-aħħar ftit l-aħħar puxjatura u nkunu lesti u ngħidu għaddejna miliet u sena oħra. Meta tkellem ma' Net News xef ieħor fil-kċina stqar li kemm jista' jkun iħejju ħelwa abbinat tradizzjonalment mal-miliet. Kif tippreparaw għal dan iż-żmien tal-miliet? Għal dawn żminijiet nibdew naħsbu affarijiet tradizzjonali, pereżempju Christmas logs, mince pies, nagħmlu daqsxejn eggnog, il-qastan, dal-affarijiet. It-ħejjiet f'dawn il-ġimgħat jilħqu wkoll il-qofol tagħhom mhux biss fil-festa tal-miliet, iżda wkoll fl-attivitajiet li jsiru fl-ewwel tas-sena. Bil-kċejjen kemm tal-lukandi u kif ukoll tar-ristoranti joffru ikel varjat li jkun infittex minn bosta f'dan il-perjodu.